qasam il-kamera l-orizzanti kien għasandi daqqa ta' ponġa wiċċi, kissid li nuċċali li kelli, gidimni gidma li dom ċarsa kemm għaddit li. Ħadda cappuccino Barnardo. Le, ma tantx konna cappuccino. Fina nemmen li dal-pajjiż nistgħu nagħmlu l-ejra tad-dinja. Inti nagħmel Ma nafx jgħiduli. Il-problema kbira dil-pajis għandu l-lum tilef id-disciplina. Laqt inti taqta ponġom nieħrek niksiru lek, għaxa tfawni l-ħas. Taqta pon ma dalim nieħer taf tweġġa inti, U l-bandira Ingliża nizlet u għamluha romblu. Illum qed nara bnada oħra tilejn u jieħdu post il-bandira Maltija. Jimara manxettajx dik. Gallariji. B'40 saqqu barra, għalfejn għandu 40 saqqu da, mux ovvja għalfejn, u bad bil-lejl ma jkunux hemm dal-40 saqqu, u bad bil-nar ikunu. Unti ma tistax ikollok istituzzjoni tiegħu ħomor jew blu, ma tistax. Ta' pajjiż żgħir għandna bżonn il-kulħadd. Tos li l-News Malti huwa propagandist? Le. Għaw xaħat għandu counter-argument tajjeb men, għalli ma jaqlaw li xil-ħara tal-pro-choice li matlu xejlura. Għaw xaħat li sejqum u jgħajt li l-pajis kif għandu jimċi dajbel u xinu l-ideali u kif nistaw nirranġaw. Jow sinna bis daw bis joddu. Mela, tlaqna?